L-eks Ministru tal-Labor Evarist Bartola sejjaħ lill-partit tiegħu biex jaħtar bord ta' viġilanza u dixxiplina ħalli jinvestiga r-rekjet tal-benefiċċji soċjali sabiex hekk tkun investigata kull persuna li possibilment għandha involviment f'dan l-iskandlu. Nhar kif palissa qed jiġu investigati u jittelgħu l-qorti biss il-ħut iż-żejr b'dawk li falsifikaw il-firem u min kien il-moħħ wara dan ir-rekjet ta' frodi għadhom lanqas biss qed jiġu mitkellma mill-Pulizija. Fit-Times Evarist Bartola suġġerixxa li dawn kollha fil-Labor involuti f'dan l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali jgħaddu d-dixxiplina u jitresqu quddiem bord simili għal dak li kien diġà twaqqaf fit-tmenijiet wara l-elezzjoni ġenerali bi-President u l-wib tal-Partit Laburista Tony Abella u Wenzu Mintoff rispettivament kienu rreżenjaw mill-pożizzjoni tagħhom wara li kienu ġew mkeċċijin mill-partit tagħhom stess. U daqs li snin wara l-eks Ministru Larry Sant kien ġie sospiż b'deċiżjoni ta' dan il-bord. Kien fl-2008 taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat meta kull min kien instab ħati minn dan il-bord jew kien taħt suspett spiċċa inħeles minn kollox. Issa, Evarist Bartola qed jinsisti li llum il-ġurnal tal-Partit Laburista għaddej minn perjodu fejn qed iħalli kollox għaddej qisu xejn mhu xejn. Kien għalhekk li appella biex pajjiżna ikollu partit fil-gvern nadif minn kull korruzzjoni. Fil-qorti sa issa tresqu biss uħud minn nies li ħadu dawn il-flejjes mill-benefiċċji soċjali. Iżda ħadd mill-hekk imsejħa ħut il-kbir għadu ma tressaq u ħadd ma jaffix waslu investigazzjonijiet tal-Pulizija. Intant, hekk kif 50 xhur se jkun qed jintażel President ġdid tal-terminu ta' 5 snin, Evarist Bartola qal li hemm bżonn li l-persuna li tintażel tkun persuna li qatt ma kellha x'taqsam mal-politika, fil-waqt li propona li l-liġijiet tal-pajjiż jgħaddu minn taħt idejn l-uffiċċju tal-President.